Irreġistrat rekord ta' turisti li żaru pajjiżna matul ix-xahar ta' Awwissu. Ix-xahar li għadda meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet ra l-wasla ta' 218,271 turist. Dan ifisser żieda ta' 9.3 fil-mija. It-turisti minn fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea żdiedu bi 8% u dawk barra mill-Unjoni Ewropea żdiedu bi 18%. Is-suq Ingliż baqa' l-iktar wieħed b'saħħtu bi kwart tat-turisti li żaru pajjiżna ġew mill-Ingilterra. F'Awwissu żaru pajjiżna mal-55,000 turist mir-Renju Unit, aktar minn 42,000 mill-Italja, kif ukoll aktar minn 16,000 turist mill-Ġermanja u 19,000 turist Franċiż. Parti x-xahar ta' Awwissu bejn Jannar u nofs Awwissu in-numru ta' turisti li kienu ġew kien diġà qabeż il-miljun u bħala introjtu bħala revenue kellna diġà mal-biljun euro. Dan qed nitkellmu sa nofs Awwissu meta għad baqa' 4 xhur u nofs biex nagħlqu l-aħħar tas-sena. Minkejja dan ir-rekord, l-oppożizzjoni taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil qed tisħaq li l-Gvern m'għandu l-ebda pjan għall-industrija tat-turiżmu. Il-Gvern jirribatti dawn l-allegazzjonijiet infondanti. Ma rridx noqgħod nidħol fil-polemika mal-Partit Nazzjonalista fuq it-Turiżmu il għaliex il-Partit tat-Turiżmu aħna qatt ma ridnih li jkun ballun politiku u mhux se noqogħdu nidħlu f'din in-nassa li nġibu it-turiżmu bħala ballun politiku. Dan huwa settur importanti għal pajjiż, settur li kulħadd irid jaħdem fuqu u lan-tagħna huwa li nħarsu l quddiem biex dan is-settur ikompli jissaħħaħ. Il-Ministeru għat-Turiżmu kif sostna f'aktar minn okkażjoni waħda qed ikompli jimxi fuq il-Politika Nazzjonali tat-Turiżmu għal Gżejjer Maltin 2012 u 2016 li kienet ġiet ippubblikata mill-amministrazzjoni preċedenti stess. Din il-politika ser tkompli tiġi implementata mill-Ministeru b'enfasi fuq numru ta' oqsma li ma ġewx mogħtija biżżejjed ħidma. Dawn fosthom li jkollna aktar turiżmu fix-xitwa li jinfetħu swieqi fl-Amerika u fiċ-Ċina filwaqt li jissaħħu dawk fir-Russja. Dan flimkien ma' arranġamenti aħjar tal-viżas u spejjeż tal-enerġija aktar baxxi għal aktar profitt fit-turiżmu. Il-Ministru Vella ħabbar li fi żjara li jagħmel fil-jiem li għaddew f'Madrid saru aktar diskussjonijiet biex fost l-oħrajn taqqad it-turiżmu u l-avjazzjoni f'Ministeru wieħed.